Bħala parti mill-proġett Il-kelma fil-komunità tad-Dipartiment tal-Malti ġewwa l-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum 27 ta' Awwissu 2019 ninsab ġewwa l-imqabba sabiex nintervista lil John Barbara, illi huwa magħruf bħala Gianni l-Bambinu u se jurina l-ħidma tiegħu flimkien ma' sħabu ġewwa l-maħżen tal-Ġilju. Mela, se nibda biex nistaqsik x'tinvolvi sena ħidma fil-maħżen? Hawnhekk apparti li kif tgħaddi eżatt il-festa, jinġabar kollox, jissortja kollox dejjem għandek qisu dak ix-xahar. Hawnhekk ovvjament qegħdin naħdmu b'volontarjat u nieħdu dak id-daqsxejn break ftit, speċjalment kif qed tara. Għadna eżatti xahrej wara l-festa bejtu ieħor. Diġà sar il-programm. U program ta' jisu 10 xhur. Tagħmel ċertu target dates li jisu sal-ewwel 3 xhur. Titkunu tħaltlu naqra sewwa xogħol għax imbagħad meta tiġi lejn l-aħħar tal-programm fejn iktar tidħol firfinar u forsi kien hemm affarijiet touchings ta' żeba' bil-fors ħaddum iktar. Allura jitqassam ix-xogħol u naraw naqra kemm bħala mod finanzjarju u kemm bħala mod ta' xogħol. Dik hekk aħna nibdew. Eżatt għax nemmen li tridu ssibu bilanċ dejjem ikollok aspettattivi. Eżatt. Mbagħad tara daqsxejn. Sa fejn tista' tlaqqa u finanzi u kollox. Kap bħala xogħol hawnhekk kif idin ngħidu. Aħna forsi daqsxejn fortunati wkoll għandna element ta' nies illi x-xogħol nagħmlu aħna x'kieku żgur li ma naslux. Ħanati eżempju, per eżempju, jekk iridu nagħmlu xi ħaġa speċi ta' puttin huwa Anġlu, nagħmlu aħna mill-bidu ġifieri mhux ordnajna għax dak biex tordnah hemm spiża bħal dak iridu nagħmlu 30 wieħed. Tista' timmaġina biex tkompli das-set kollu. Ġifieri immaġina dak naf kemm jiswa jien, ġifieri dak waħdu għal 30 darba, l-ammont jitilgħu enormi. Allura naħolqu proċess min jagħmel oġġett, imbagħad nimmuntaw kollox flimkien. Nimmuntaw ġifieri qegħdin naqdu biċċa bħal l-iskultura l-istess. Noħolqu l-biċċiet imbagħad nimmuntaw biċċa ma' biċċa. Semmejt li l-Anġlu, il-puttin li hemm warajk. Eżatt. Dak kif taħdmuh? Kif jibda l-proċess? Il-proċess jibda. Ovvjament qabel il-puttin jew l-Anġlu, jekk tieħu kollox, inti trid toħloq id-disin l-ewwel, ovvjament. Jiġifieri inti id-disin irid jintoġob kemm minn nies li huma tekniċi. F'dal każ id-disin għamiltu jien kont ukoll. U tkellimt ma' sħabi u tnejli għandna element ta' nies tekniċi wkoll. Imbagħad trid tkabru. Ġifieri inti l-ewwel minn disin żgħir, anzi llum għandna vantaġġ li tista' taraħ anke 3D. Jiġifieri llum naħdem bih dawn l-affarijiet naħdmu bihom. Id-disin fih element ta' sfidi. Għax inti mhux inbilli tpinġi l-front elevation biss, jiġifieri qed tara minn quddiem. Inti biex joħorġulek ċertu ingletti li huma pereżempju l-45 inut li minn faċċata timpinġi xi ħaġa li fir-realtà ma tistax issir. Allura kważi inti trid tibda minn fuq mill-plan elevation. Xi ħaġa pjuttost teknika, ġifieri inti tibda tpinġi minn fuq l-ewwel, trid timmaġina li qed impinġi qed nitawwal minn fuq jiena. Mhux xi ħaġa faċli. Ma tibda toħroġ is-sajd, il-front u kollox. Wara li toħroġ id-disin u jgħid forsi saru xi modifiki, għax forsi ma jitgħoġobx kollu. Imbagħad toħloq l-ingrandiment. L-ingrandiment huma id-disin skeljat eżatt, jiġifieri jekk da fih 13 pied, inti d-disin tittamlu l-ingrandiment 13 pied. U jkun fuq il-kartun. Issa jkun fuq il-kartun il-għala. Għax apparti li d-disin ikun imkabbar, jiġi biċċiet. Jekk jien għandi bżonn dal-iskroll, ġifieri jien għandi l-ingrandiment tad-disinni kollha u dan ukoll. Mela jiena jekk dassi ċurħa naħdmu fuq dawn l-iskrolli, jiena dak il-parti m'għandix nagħmliha. Jiena rrid naħdem fuq dil-parti biss. Mela jiena għandi id-disin ta' da. Noħloq il-mudell ukoll
Meta noħloq il-modell dan ħoloq modell. L-istess, bħalma jinħolqu daw. L-ewwel bit-tafal, mbagħad issir il-forma, u ssir il-forma b'tali mod li tiġi waste mode. Issa nurrikom il-qudiem għandi wiċċ. Issir waste mode jiġifieri il-mod titkisser biex jiena narġa' nieħu li għandi bżonn minn ġewwa. L-ewwel nkun immodellajda, titatta bil-ġibs, inneħħi t-tafal minn wara, kif ikun għadu wartab, mbagħad nimlija b'compound li jkun vera b'saħħtu, tirfina ruħha. Issa, wara li tirfina ruħha u jkolli kollox sewwa, ninkullaw l-injam biex iġib dirkxuna x'inti lokali jew Malta injam dirkxuna ma jeżistix. Il-massimu dan huwa tulip dal-injam. Ġifieri ktara naqra inkullati daw. Daw minn għalija din xi 5 jew 6 biċċiet inkullati, pressati. Kollha, ġifieri skont irkxuna tal-li għandek. Ikollok tgħid kemm fih biċċiet dak biex aqattu kollu f'daqqa. Biċċiet, naf għax anke di, naf qed tara għax kollox biċċiet, tara kollox biċċa. Wara li issir dak il-proċess, mela jien għandi waħda li hija compound b'saħħtu. U għandi linja mippostet fuq il-magna u hekk. Għandna magna aħna. Skolpatriċe jgħidula. Mela skolpatriċe jgħidha tikkopja l-oġġett li jiena ħloqt u titrasportah fuq l-injam. Imma ma ġibulekx kollu, ġibulek jisu 80%. U mbagħad kollox iridu niżlu bl-idejn. Jiġifieri inti minn xejn ħloq dik li qed immexxi jiena, trasportajta fuq l-injam u mill-injam ġibta 80%, dik naħdmu 3 minn is-sersbal il-magna tiegħu, ġifieri daw jinħadmu 3 f'daqqa. U mbagħad ovvjament iridu bil-formaturi b'kollox jiġri biċċa da xogħol enormi, qed ngħidlek, għalhekk qed ngħidlek dan huwa xogħol imprezzabbli. Dina mhux ħanejlek il-prezz imma din l-istima tiegħu hija enormi. Enormi. Dan għandna 10 u da ta' min jgħid ukoll li dal-proġett da rebaħ il-premju Artiġjanat Malti, ġifieri da ġie l-ewwel ta' grupp ta' artiġjani aħna konna 5. Min jagħmel da, min jagħmel il-gwarniċi, min jagħmel għax hemm xogħol enormi hu. Ekku, dak is-sabiħ ta' dan ix-xogħol li huwa kollu volontarjat. Eżatt. U titqis ara kemm joħodilkom Ħafna ħin, ħin twil. Mela, apparti dan il-proġett, xi proġetti ieħor għaddej, jew eżempju l-estejtu xi proġett, jew għandkom xi aspettattivi. Eżatt, aspettattivi hemm infatti issa dis-sena bdejna il-proġett ta' restawr ta' 4 pedestalli. Imma dak ma tantx ħajsiru modifiki fuqhom. U żewġ pedestalli ġifieri 6 b'kollox. Imma 2 minnhom kważi kif qed tara iktar lem ftaqnihom totalment. Kważi ħanibdew mill-bidu. Għax il-modifika qiegħda kemm jista' jkun ħanġibuhom jixbħu l-oħrajn. Għax inti tittara meta inti toħloq la illusion, ġifieri inti tittoħloq ċertu spezzar ġifieri. Meta jiena nkun qed minn hawn sem qed nara mod. Imma meta nersa iktar lura, inti tittara dawk il-livelli differenti. Qed nara dak l-għoli, dik il-barra, dik il-ġewwa. Mela inti la illusion tilab il-logħba. Anka pereżempju ċertu skultura li tkun daqsxejn fil-għoli, tiġi iktar robusta bħalma għandek hawn, dik tiġi fuq dawk. Hawnhekk bdejna bi skulturi iktar fina. Iktar ma titlaw fuq, iktar tittamela robusta, x'inkella jintelef kollox, tifhem? Eżatt, fil-fatt l-arma ta' fuq dejjem meta tkun ma' ġembek tkun twila daqshekk. Eżatt. Kif tkun hemm fuq. Hawnhekk infatti dis-sena ħadmet. Bdew jgħidu ma' doffi kemm kbira, ma kollox ikun skaljat, jiġifieri inti mhux ħanejlek ma tiżbaljax, imma diffiċli biex tiżbaljax. Jekk inti tkun ħloqtu tkun għamilt il-workings, il-homework tkun għamiltu bil-għal u tkun intoġob, jiġifieri, illum hawn mezzi li tista' taraħ minn fejn trid. Inti tipparaguna l-bini warajh l-għolli tal-persuna tan-nies kollha xo. Issa saqsejtni wkoll fuq proġett ieħor. Għandna ambizzjoni ta' proġett kbir ieħor għax da proġett huwa kbir. Da biex testi da mhuwiex ċajta. Aħna apparti li għandna l-pjanċier li huwa proġett
aħna sejħolhom meraviljax sissa diffiċli, mhux ħanejt, bħalissa m'hawnx bħalux. Dan għandek il-panewijiet, jiġifieri u jinqasam fi 11 il-parti. Panewijiet huma. Imma ġar għandi segment jiena ta' ċirku, għaxu ċirku jgħad. Mela l-panewijiet mhumiex ċatti, huma diġà attont. Barra li din attontek, il-gwarniċa tarġa titla għal fuq. Mela l-gwarniċa għedha attontek u ħirġa l-barra wkoll. Da kollox tal-injam id ngħidu. Xint qotti fliħ da, xi ħaġa. Kważi tal-injam hija impossibbli, ġifieri għalhekk qed ngħidlek aħna hawn element terba minn nies li kapaċi jaħdmu għandna biex naħdmu wkoll għax tittejt ukoll. U allura tipprova taħloq dik xi ħaġa impossibbli. Fir-realtà dasar il-proġett għadhom għaddejjem bih għax id-dinja ħadmu set puttini wkoll tal-injam, issa l-oħrajn ukoll ħajżommu l-brazzi, ġifieri mhux ċajta da hemm 11 il-puttin ieħor tal-injam. U l-proġett il-ġdid huwa aħna nsejħulu l-varra kbira. Qed naħdem fuq id-disin ukoll, u qed nikkalkula sa 3 xhur oħra id-disin ikun komplut, ħanamlu l-modell ukoll, ġifieri di ħanamlu xi ħaġa li għadna s'issa qatt ma minnija. Ħanamlu biex nagħmlu l-presentation, għaliex ovvjament di titsomma għalija. Allura tittamel good presentation u ħanamlu modell. Jew da ħanamlu modell, ġifieri modell totalment modell 3D, mhux apparti li qed tara fuq l-iskrin ikun 3D, int ħatara modell propja, ġifieri bl-istatwi żgħar, kollox. Biex tkun tista' taraħ minn angoli differenti u tara xi ħaġa jisu ħajja. Fimni, il-proġett huwa ambizzjuż u naqra riskjuż ukoll għax huwa totalment differenti wkoll minn taħat ieħor, mhux tlajt 4 statwi fil-ġemp u tlajt normali. Da ħajkun naqa' differenti, huwa challenging, hemm ċertu regoli fl-arkitettura tittimxi magħhom u fl-istess ħin hemm element li komplementa ma' l-arma l-ieħor. Eżatt, għadek kif semmejt li l-armar liħor. Nejdu aħna, eżempju, il-bandalori, il-drap. Eżatt. Dak nemmen li huwa xogħol differenti, huwa xogħol Differenti. artistiku, imma differenti ħafna mill-linja. Eżatt. Dak hija apparti li id-disin fuq id-drap ma nagħmluhx aħna. Fuq id-drap, għax ibqija kollox aħna nagħmlu. Imma d-disin ta' drap mhux għax ma nagħmluhx, imma kemm ħad għamel affarijiet. Jomħloq id-disin, għandi ta' xi ħaġa disin tiegħi, imma l-maġġor parti bħalissa qegħdin naħdmu għand persuni differenti, jitkabbar id-disin ukoll isir l-ingrandiment, u mbagħad joqgħod jinqataw biċċiet dak hemm in-nisa ġifieri qataw biċċiet ta' drab sofor, u mbagħad jieħel bil-labbar jixxellel proċess, u mbagħad jinqata' minn taħt, ħafna proċessi, u mbagħad wara ħjata jgħaddi għal proċess ta' l-isfumar. Issa l-isfumar hemm żewġ tekniċi, teknika. Waħda bil-pinsel, il-normali. Tintuża żabba l-akrilik ġifieri tal-ilma. U l-oħra bl-airbrush. Bl-airbrush għadna maħniex 100%, imma qegħdin nesperimentaw u qegħdin nemmexxu wkoll. Ġifieri l-airbrush qed jifrankalik iktar xogħol għax ma fuq toqgħod tilab bil-pinsel, inti qed taqta' linji diretti kemm ikollok idejk sodi. Ġifieri jekk jien qed nagħmel line dritt, bl-airbrush importanti li tagħmlu dritt. Dak il-każ jew kienet tiġi fuq radius, irid jiġi eżatt, tifhem. Bil-mod, fuq drab għandna xogħol tajjeb, imma dejjem morna għand in-nies, qegħdin nrawmu erba' minn tagħna wkoll għax ovvjament hemm titil flus għalih ukoll. Ekku, u diffiċli naħseb biex trawem in-nies jaħdmu f'dan ix-xogħol, speċjalment li żgħażagħ ngħidu aħna il-lidna, problema kbira naħseb biex issib. Il-lidna jisni jinqas nidħol fiha ngħidu hekk. Imma jien nemmel li fil-bidu apparti l-lidna li hija xi ħaġa mhux ħanejt primittiva, però m'inti għandek bżonna. Nemmel li l-qudiem għad tinqata'. Għax il-mod ta' kif qed jiġi l-plastik illum, l-ewwel qed tiġik il-flus. U decredible ġifieri jien naf forsi tik 5 snin, 6 snin, u qed titfarrak kollox. Issa din nimxu fuq prinċipji li muflok immorru fuq plastik, immorru fuq fal-drappi ta' drapp, tista' toħloq dik xi ħaġa iktar differenti. Naħseb dis-sena nagħmlu xi ħaġa minnhom ukoll,
u naddu l-wires minn ġalħijata ta' drab u juri il-proċess, inti t-tipprova dejjem timxi, tifhem, tbiddel u timxi, tifhem. Għax ma tistax tibqa' l-istess. Issa rigward it-trauma miż-żgħażagħ, s'issa diġà għamilna darbtej u ħammru fuq proġett ieħor. Proġett ta' tagħlim. Da napplikaw hemm 4 teachers u fl-istess kien anke jiena mexxi l-kors, mexxejna diġà żewġ courses. L-ewwel wieħed kien mill-lenti ta' ġuvnot jew żgħażagħ żgħir. Aħna morna fuq l-age bej 12 u 15. Mill-lenti ta' dik l-età. Kif tara l-arti inti fil-festi? Ġast għaddejtu daqshekk? Tajtu daqshekk. Per eżempju, jekk tinvolvi daqsxejn ruħek, anke ktara, tgħid il-madoffi kemm hemm xogħol wara jħdax da. Għamilna dak l-ewwel korsek u ntoġob ħafna infatti anke l-parents kienu qalulna għax ma damlux wieħed għall-kbar. Għax il-parents kienu mhux involuti imma ma tafx kif jiġu mat-tfal u kellna l-outings, ħadnihom funderija, ħadnihom għand Mini Pitter, hawnhekk għamilna diversi xogħlijiet, kif tagħmel il-marbling, kif tisbaħu ġibu rħam, dak hemm proċessi oħrajn, dak aħna nagħmlu ukoll. Ħafna proċessi ta' preparament ta' qabel u mbagħad anke proċessi during il-manufattura tiegħu stess. Qasmu saw sebaħna, hemm teknika, esperimentajna u rnexxiet ħafna. Daw għallimnihomlhom kif iġġib qisu kullur il-bronz, mbagħad għamilna korsi ieħor. Is-sena l-oħra minnih. Konna semmejnieh del il-miliet. Dan għamilnieh b'tali mod ibbildjajna ċertu lessons. U għamilna apparti li kien presepju kbir, ma kienx presepju normali, da kien presepju. Jilab il-logħba tad-delliet, imma mhux ġast sepja. Inti għandek background jisek tara monument tal-bronz. Mbagħad għandek diversi livelli ta' LEDs. Ġifieri aħna daħħalna anke t-teknika u mhux ixal kollu f'daqqa, aħna għamilnieh bin-narrazzjoni. Ġifieri inti għandek daħħalna anke tagħlim ta' kif tmexxi oġġett tekniku. Ġifieri hekk jiena dik il-parti xal fejn iż-żiemel, għax aħna mxejna fuq tema Maltija. Għamilna pereżempju il-karuzzin Malti u ġej iż-żiemel. Mela inti qed tisma' l-ħosta żiemel għaddej u fl-istess ħin daħal iż-żiemel bid-dawl tifhem. Biex għalihom tfal ġennennihom mhux. Issa ħa nippruvaw nimxu fuq proġett ieħor, għandna proġett ieħor għax da jinvolvi ħafna workings u paperwork biex anke biex tasal għalihom dawn l-affarijiet u tkun preċiż u aħna jekk ħan nidħlu għal xi ħaġa rid nidħlu għaliha bis-serjetà. Issa ħan applikaw 90% noħdu għax la jkun hemm affarijiet bis-serjetà nemmen li anke għax in-nies iżgħu meta ħadd ġu tagħmlu ieħor. Issa naraw. Mela, apparti x-xogħol li tagħmlu matul is-sena, ikolkom xogħol ukoll ta' restawr. Eżatt. X'involvi x-xogħol ta' restawr f'maħżen? Mela, restawr bil-forsa x'ġieli ħanejlek tibża kemm tibża l-affarijiet. Meta tiġi biex tistiva kollox lura, issib lik saret ċertu ħsara. Bej forsi għalkemm suppost tingħalaq l-erja, ma jingħalaqx kullimkien, allura ġieli ssirlek ħsara. Anke during transportation, imma l-inti meta tiġġor jista' jkolli l-qaċċa ħaġa, is-saħna kemm jista' jkoll affarijiet, għax l-affarijiet mhumiex kfif, allura kemm jista' jkun naħdmuhom b'tali mod li bl-idej ma jintrafa xejn, pereżempju bħal da, qed taraħem għandi minn mal-art. Da minn hawn sehem barra noħorġuh bil-pelletizer, u mbagħad minn hemm jinqabad bil-forklifter għal fuq il-van. Jinġar, minn inti bl-idej ma missejt xejn. Jinżel bil-forklifter, u mbagħad għandek set ta' adjusters. Jiġifieri inti jaġġastja ruħu minn taħt u tinvellaħ. Jiġifieri inti bl-idej da ma tagħmel assolutament xejn. Aħna qegħdin nimxu fuq dal-prinċipju fejn qegħdin nirranġaw ir-restawr, qegħdin nimxu fuq dal-prinċipju biex kemm jista' jkun ħsara ma tagħmilx. Huwa prinċipju li ħadem u nemmen li nibqgħu u nippruvaw l-estu kollox fuq dal-prinċipju biex ħanejlek ir-restawr għax ir-restawr ix-xemx tkidd iż-żeba, tkidd l-affarijiet. Pereżempju aħna daw meta ħriġnihom dak kienu injam, infatti jekk tara forsi sta l-qoddim jibda jġib daqsxejn oħra footage,
ta' inżabaħ. Fir-realtà aħna għandna 10. Daw kienu kollha njam bl-iskultura b'kollox. Kulħadd jgħidlek inħalluhom min jam, imma xi ħaġa kienet naqam possibbli għax biex tħalli l-oġġett l-injam huwa raw material, biex tħalli l-oġġett fuq l-injam, hija naqa' diffiċli. Allura bil-fors kellna nesperimentaw fuq xi ħaġa illi infatti dak kien esperiment. L-ewwel bdejna b'wieħed issa naraw jekk jintlaqax u nimxu minn hemm, ġifieri, issa naraw. Mela, matul is-sena issibu xi problemi, eżempju fejn tistivaw l-affarijiet. Eżatt, dik waħda mill-ikbar problemi biex tistiva l-affarijiet għax dana jekk qed titlaq fuq proġett, semmejlek forsi nitilqu fuq proġett. Dana mhux ċajta, ġifieri inti tittaħseb il-location. Għax imbagħad tiġik darek mal-ħajt, inti l-ewwel timxi fuq il-location u mbagħad tittirranġa. Però anke meta taqbad tippostja l-affarijiet tgħid dan aħjar nitfgħu hemmhekk għax inqas issirlok sara. Biss ħabba l-elementi Elementi u kollox. Umdita kollox. Hawnhekk grazzi Alla m'għandniex. Hawnhekk il-maħżen kif inhu fis-sens organizzat. Eżatt. Eżempju l-injam tagħmlu Eżatt, aħna għandna 3 solari hawnhekk għandna sistema ta' lift. Infatti il-ground level hawnhekk ftit nistifaw il-bqija kollha xogħol, jiġifieri kif qed tara huwa l-workshop. Mbagħad is-solari l-oħrajn nerfgħu l-affarijiet għandek solar parti minnu statwi u injam u solar ieħor iktar drab u affarijiet li huma l-inqas li tuża ngħidu hekk. Kif kont qed ngħid qabel, il-proċess pereżempju ta' dak il-pottin l-ewwel jibda. Immaġina da. Jiena m'għandi xejn u rrid noħloq xi ħaġa, jien ħa noħloq pereżempju dal-wiċċ. Da l-ewwel imbeda. Fuq l-istend, ġifieri wara drawings li jkolli, irrid intellaw tafal, ġifieri da minn xejn irid intellaw tafal. Tarax kif jgħid bħalissa, imma mmaġġana li huwa tafal. Meta nqarbu u nġibu kif irrid bħala tafal, irrid naqsmu imma ħalli sħiħ, naqsmu s-sena ta' xiex. Pjanċi raq, jiena ħobb nuża dal-pjanċi tal-gazzetti. Għaxiex, għax il-forma tiġi parti qudiem għalih u l-parti ta' wara għalih. Għalxiex. Meta inti jkollok is-sottoskwadri, per eżempju, għandi dil-widna jien, jekk ħa noħroġ għalaw, mhux ħa toħroġ li żgur. Għax il-forma mhux ħattini, għax da ma jċċalax, dan huwa għajbis. Ma jgħid noħloq xi ħaġa biex ċertu affarijiet tas-sottoskwadri jkunu jistgħu joħorġu. Mela, wara n-lesti da bit-tafal, nagħmillu is-segment bil-pjanċirqa kif irrid jinħadem, u mbagħad nibda ntih il-lejers tal-ġibs. Ġibs passata wara passata wara passata, minn għalija ntih xi 7 u mbagħad inħaxxel naqra iktar. Wara li jitlesta dak il-proċess tal-ġibs, kombinazzjoni għandi forma oħra tanġlu, ta' wiċċ insomma, tal-ġibs. Imma ġanadi, ħriġta minn ġadijana. Mela wara, neħħejt it-tafal. Li kelli immaġina di l-parti ta' qoddim qiegħda u ġew. Mela t-tafal nista' nneħħih minn hawn. U baqa' li di, wara n-naddafta. Din mhix il-forma normali li nista' noħroġ nirreplika iktar minnha. Din insibuha bħala waste mode, jiġifieri di nimla waħda u nkissirha. Għalxiex. Din mhijiex tal-lakstu, jiġifieri x-xogħol meta naqbad u nimlih bil-kimika ma jippermettilix li di tinfetaħ li. Il-kimika tibqa' li hemm ġew. Nuża x'nuża. Din aqleb rasa l-isfel u nkisser dil-parti u tibqa' li l-kimika. Jibqa' li l-materjal. U nkun ħriġt il-wiċċ propju, mbagħad nirfina ruħu. Ovvjament, din hija l-parti ta' qudiem. Għandi parti oħra li tiġi l-parti ta' wara. U kif kont qed ngħid qabel, in-nofsijiet wara jingħaqdu. Issa jekk inkun irid noħloq xi ħaġa li timmartiplika ruħha,
Da nirfinih iktar, nirfinih sewa. U nagħmel forma tal-lasktu. Hawnhekk għandi waħda li tiġi l-parti ta' wara tax-xar. Di, ara dajtik ċans, taraħ? Dan huwa flexible, mela jena wara nimliħ bil-kimika, bil-proċess. Di, naqleb rasa l-isfel, nneħħi l-oħ u nneħħi l-lasktu. Kif nneħħi l-lasktu? Ovvjament nuża release u biex ma jaqbadlix magħha u jkolli l-proċess lest. Issa, kif ikolli iż-żewġ nofsijiet lesti, u naqadhom nipprova nifitjhom kemm jista' jkun qrib. Imbagħad nimla dak il-gap ta' bejniethom. U jgħaddi l-proċessat ħadd ieħor biex joqbad jirfin. Issa pereżempju hawnhekk qegħdin nsemmu r-ras, l-istess għandna l-idejn, l-istess għandna s-saqajn, l-istess għandna jekk ikun putin il-ġwienaħ, jiġifieri l-parti ta' quddiem u l-parti ta' wara. L-istess il-ġisem, l-idejn, is-saqaj, kollox biċċa biċċa, jingħaqad u jiġi putin.